Tfal bil-kundizzjoni tal-awtiżmu jistħoq ilhom li jitalmu bħal kull persuna oħra. Dan kien fiċ-ċentru ta' diskussjoni f'konferenza li ttellet mill-Ministeru tal-Edukazzjoni dwar it-tagħlim tal-lingwi għal tfal bl-awtiżmu. Din il-konferenza li saret fl-Iskola Nazzjonali tal-Isport f'Pembroke laqgħet aktar minn 140 edukatur li jinkludu tfal, għalliema, LSAs kif ukoll kapijiet tal-iskejjel sabiex jiddiskutu mezzi alternattivi ta' tagħlim sabiex ikunu jistgħu jgħallmu l-lingwa lill-istudenti bl-awtiżmu. One News tkellem ma' Grazia Lavella li hija għalliema tal-Ġermaniż. Qalet li l-konferenza għenet sabiex l-edukaturi jadottaw metodi alternattivi sabiex jilħqu tfal bħiliet differenti. Bħala għalliema trid tipprova tilħaq lill-istudenti kollha kemm bl-abbiltajiet differenti li għandhom u anke jekk forsi għandhom xi kundizzjoni bħal mill-awtiżmu, any other condition, mela allura tipprova tieħu idejat prattiċi bħalma qed tagħtina l-kelliema sissa. Kif nistgħu nilħqu anke lil daw it-tfal li huma li għandhom l-awtiżmu. Kif nistgħu l-klassi tagħna nagħmluha iktar prattika biex id-daw iħossuhom li huma wkoll jistgħu jipparteċipaw fil-lezzjoni magħna. Waqt din il-konferenza l-għalliema kellhom l-opportunità li jipparteċipaw f'workshops fejn flimkien setgħu jaqsmu l-esperjenzi li jiltaqgħu magħhom fil-klassi tul is-sena skolastika. L-għalliema tat-Taljan Fiorella Marie Sadowski qalet li l-konferenza setgħin lill-edukaturi irawmu studenti b'awtiżmu b'sens ta' suċċess u li ma jħossuhomx inqas minn ħaddieħor. Biex ukoll tagħtihom sens ta' suċċess lil dawn l-istudenti, li ma jħossuhomx li huma żvantaġġati komparati ma' studenti oħrajn fl-istess klassi tagħhom u fl-istess ħin tagħtihom dik il-konfidenza li anki huma permezz tal-edukazzjoni jistgħu jaslu għal jilħqu kwalitajiet tajbin edukattivi kemm speċjalment fil-lingwa llum qed nitkellmu.